Din hi l-karozza li użaw il-ħallelin li fl-aħħar 24 sija wettqu żewġ serqiet, waħda f'Taslima u oħra f'San Ġwan. L-ewwel serqa seħħet tal-ħabta tas-satejn ta' filgħodu minn stabilment fi triq ix-Xatt bil-ħallelin jidħlu armati b'sikkina u għeddew li żagħżugħ ta' 25 sena minn Nepal li kien kaxxier u ħarbu b'ammont ta' flus kontanti u b'xi oġġetti oħra. Imbagħad tal-ħabta tal-11 ta' filgħodu iż-żewġ tirġiel serqu spiżerija fi triq tal-Balal f'San Ġwan biex wara huma ħarbu mill-post b'Toyota tal-lewn aħmar. Ftit mumenti wara s-serqa waqt li l-pulizija kienu qed jagħmlu tfittxijiet tal-vettura innotaw li din kienet qed tinstaq fil-ħamrun. Il-vettura twaqfet fi triq Mountbatten fejn ix-xufier Malti ta' 42 sena residenti b'Riżebbuġa ġie arrestat. Mill-investigazzjonijiet li saru rriżulta li fis-serqa ta' Taslima iż-żewġ ħallelin użaw ukoll l-istess vettura. Intant aktar investigazzjonijiet waslu għall-arrest tat-tieni allegat ħalliel Libjan ta' 37 sena, residenti ta' Taslima, u ġie arrestat fir-residenza tiegħu. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat Joe Mifsud li ħadd l-inkjesta filwaqt li l-investigazzjoni tal-Pulizija fiż-żewġ każijiet għadhom għaddejjin. Żagħżugħ ta' 22 sena sofra ġirħi gravi wara li tilef il-kontroll tal-vettura u ħabat ma' ħajt fajn Sile Mawdex. L-inċident seħħ it-tlieta filgħaxija għal ħabta ta' 9:15 fi triq Borċarb. Il-vittma li huwa Albanis li jgħix iż-Żebbuġ Għawdex ittieħed l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għall-kura. Il-Pulizija qed jinvestigaw dan il-każ.